Ideat ta' negozju ġdid li jimbtu studenti fl-Università ta' Salerno se jkunu jistgħu jiffrolxu f'Malta grazzi għal ftehim bejn l-istess Università u l-aġenzija Malta Enterprise illi se joħloq inkubatur għan-negozji f'Malta. B'hekk l-ideat tal-istudenti jew ta' negozju internazzjonali ġdid se jkollu aċċess aħjar għall-għajnuna li toffri l-Malta Enterprise u għall-opportunitajiet li toffri l-klima ekonomika Maltija, kif spjega l-Kap Eżekuttiv tal-aġenzija Farrugia. Malta tkun ħab għal dawn il-businesses mhux neċessarjament mill-Università biss, imma anke minn universitajiet oħrajn li għandhom kuntatti huma bħala Università ta' Salerno fejn daw il-kumpaniji jissettjaw l-ewwel uffiċini tagħhom ġewwa Malta u jikbru minn ġewwa Malta. Ma' One News Farrugia spjega wkoll li diġà intwera interess għal dan il-ħabb f'Malta u fi żmien li ġej dawn se jibdew jiżiraw iż-żerriegħa tagħhom f'Malta. Kien hemm tal-inqas 10 idejat li ġew preżentati lil Malta Enterprise u lil tmexxija tal-Università, 10 idejat f'livelli differenti kellna uħud minnhom fil-bidunet tal-idea li għadha qed tiżviluppa u oħrajn li huma żviluppati pjuttost mhux ħażin li pratikament ġew qudiemna biex juru l-interess li jissettjaw l-ewwel uffiċini tagħhom ġewwa dan l-inkubatur tal-business ġo Malta. Spjega wkoll li minkejja li għandha kuntatti tista' tgħid mal-Ewropa kollha, l-Università ta' Salerno sabet sieħeb ideali f'Malta. Sabu f'Malta partner ideali biex ikunu jistgħu anka fid-daqs ta' Malta mad-daqs tal-Università, università li għandha madwar 40,000 student, minn hemm joħorġu l-idejat u jkunu jistgħu jikbru ġewwa Malta. Din il-kollaborazzjoni hija parti minn strateġija aktar wiesa li għandha l-ħsieb li tattira aktar negozji lejn pajjiżna u toħloq opportunitajiet ġodda għan-negozji fil-Mediterran fosthom b'enfasi fuq ir-riċerka u l-iżvilupp. Li jistgħu joħorġu minn universitajiet, jistgħu joħorġu minn istituzzjonijiet ta' riċerka. U dak huwa il-mod fejn irridu mmorru anke bħala strateġija ta' pajjiż li Malta ma tkunx biss post fejn tiġi tissettja l-operazzjoni tiegħek u tesporta biss, imma fejn l-idejat jiġu, jikbru u mbagħad tkun tista' tesporta dak it-tip ta' servizz jew prodott li tkun qed tiżviluppa ġewwa Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.